every saint has a past and every sinner has a future. Every saint has a past and every sinner has a future. Kull qaddis għandu l-passat tiegħu, għandu l-katavri u l-skeletri fil-ħajja tiegħu moħbija u ħadd ma jkun jafu. U kull minnhom id-dneb għandu futur għax dak il-futur huwa l-imħabba ta' Alla. Min minnkom segwa l-omelija tal-bieraħ, tkellimna dwar il-passjoni. Il-passjoni. U il-passjoni illi jekk int m'għandekx passjoni tkun isek ċabsa. Tanti serja bnidem minn l-passjoni li l-iskrittura tgħidilna li la inti sħun u lanqas kiesaħ, inti bieret, inti neutrali, ma tieħu pożizzjoni. Jiena nirriġett bl-Ingliż qiegħda I vomit you. Jiena nirriġettak. Ara kemm serja. U llum għandna tnejn min-nies li huma mimlijin passjoni. San Pawl, li qabel ma sar San Pawl kien Sawlu, u mbagħad dik il-passjoni li kellu għal Alla kien jippersegwita lil-insara, u mbagħad meta ltaqa' ma' Ġesu, dik il-passjoni stess beda jindirizza biex il-dan Ġesu li ltaqa' miegħu ikun maħbub u magħruf mill-oħrajn. San Pawl kellu d-nubet tiegħu. Ma kienx perfett San Pawl. Ma kienx perfett. Anzi, l-iktar li jolqotni San Pawl għandu minnalija lir-Rumani meta jgħid għandi xewqa fil-ġisem tiegħi li ma tħallinix noqgħod kwiet u li nkollu tuqqani fid-nubiet. U min sejjaħ li snin din ix-xewqa. San Pawl kien bniedem normali b'din il-passjoni però. B'din il-passjoni. Ħafna minna smajna Padre Pio, le? Padre Pio jgħidu kien nervuż meta tiġi xi mara tkellmu kienet taqbiżlu u nifhem għaliex jiena. Ma sar qaddis. Sar qaddis. Ġil-fatt li jiena għandi din il-passjoni għal Ġesu ma jfissirx li qatt ma niżbalja, qatt ma nidneb, qatt ma jitlawli, qatt ma niġġudika. Nibqa' bniedem bħal oħrajn. Id-differenza li ninduna u x-xewqa li nkun aħjar, dik ix-xewqa li nħobb hija diġà l-mħabba. L-istess San Pawl jgħid ġo fija għandi żewġ liġijiet. Waħda li tgħidli nagħmel it-tajjeb u l-oħra li tgħidli nagħmel ħażin. U San Pawl jgħid u din kapaċità li nara fil-limiti tiegħi u nibqa' miexi minkejja li nirrabja, ninnervja, jitlawli u nsabbat, però nibqa' b'dik passjoni għal Ġesu. U l-istess il-festa tal-lum San Pietru. Pietru kien xmul, kien sajjiet, minn ma sarx lokin. Ma sarx lokin. U Pietru kien bniedem rasu jibsa. Tiftakru meta mexxa fuq l-ilma, prova jimxi fuq l-ilma, bot meta nduna li l-ilma taħt saqajh bdiet baqbaq u beda nieżel. U Ġesu, mule jgħinni, mule, tajdek u għalġu. Ek jella, biex ngħidilkom qatt tinżlu fl-ilma, jew qatt terqu, però meta nkunu niżlin ikonna l-kuraġġ nirfgħu dejnek u Ġesu jaqbadna u joħroġna minn dik il-problema. Ħaġa li tolqotni fil-Vanġelu tal-lum hija kif kemm Pietru u kemm Pawlu kellhom jiffaċċjaw fil-komunità tagħhom stess il-konflitti. Il-konflitti. Meta inti għandek grupp ta' nies għalli vol għandhom passjoni għal Ġesu,
ħajkun hemm konflitti. Tiftakru li fi żmien San Pawl jiena ma' Pawlu, jiena ma' Barnaba, jiena ma' dak, jiena dija l-komunità nisranija. Il-komunità nisranija kienet hekk fil-bidu, fl-ewwel insara, hija hekk illum. Nifkemm jiena ma' kappillani meta nitkellmu u ngħidu ma xi tidejqek jew xi tiweġġak fil-komunità tiegħek. U li żied li ngħidu hi ċerti nies li suppostu ma tal-Knisja u flok ifittxu l-għaqda waslu għal-firda. U dik veru tweġġa. Dik veru tweġġa. Illi nies illi qed tistenna illi naħdmu flimkien u jikkaverjawk u mbagħad isu jimma Pawlu, jimma Barnaba. Nuggunalkom illi l-festa tal-lum ma tkunx biss il-festa li tmur l-imnarja biex tarġa' tiftakar meta żewweġt u l-wedit li jagħmellek ir-raġel li jieħdok l-imnarja. B'xekk kienu dawk kienet parti mill-karta ta' żwieġ. Meta tiżżewweġ waħda mill-kondizzjonijiet kien li jieħdok l-imnarja, ir-rabat. Ma nafx inti għamiltha? M'għandix Grace inti għamiltha naħseb meta żewweġt. Fil-kidba ma kitibx li tittasal jieħdok l-imnarja. Laqqas. Nawguralkom, ġifieri għalkemm m'hemmx miktub fil-karta ta' żwieġ. Dir-realtà li tkellimna fuqha il-passjoni minkejja l-limiti tagħna insegwha. Intenzjonijiet ta' dil-qudiesa għal min nixtru nitolbu? Hemm xi ħadd li nixtru nitolbu għalih? Biex nitolbu għall-missjonarji, dawk li qed iwasslu l-kelma tal-Alla, għal-koppju miż-żewġa biex Ġesu jkun dejjem preżenti fosthom. Nitolbu. Smana nitolbu lejn. Iżjed? Nitolbu għad-dinja u għal-bżonnijiet tagħha ta' ismana nitolbu lejn. Nitolbu għal-għada tal-istess komunità u għal-xajna biex il-inizjatura jgħu iktar ma' speċjali sakramenti u jingħaqdu iktar għal familja waħda biex ħadu l-kontribut tagħha. Ismana nitolbu lejn. Fis-silenzju jew nitolbu għal xi bżonn personali tagħna.